Fil-waqt li l-Gvern jiftaħar li qed jara titjib fis-settur edukattiv, fil-Malta Business Weekly fl-editorjal tagħha esprimiet tħassib serju dwar attitudni li sejħet bħala ta' kontrollu ċensura fuq l-għalliema b'referenza diretta d-direttiva li kienet maħruġa f'Settembru li għadda min-naħa tal-Gvern. Din id-direttiva skont il-ġurnal timponi restrizzjonijiet fuq edukaturi biex jitkellmu mal-medja u titlobhom iġibu l-approvazzjoni bil-miktub minn qabel u dan kollu taħt il-kundizzjoni li dak li jgħidu jkun jimxi mal-politika tal-Gvern. Il-Business Weekly timbra din il-mossa bħala attak dirett fuq id-dritt fundamentali tal-libertà tal-kelma. L-editorjal jindika kif żewġ rapporti tal-Ombudsman issa konfermaw dak li kien ilu jintqal mill-edukaturi, midja indipendenti u membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li dan kollu jammonta għal ċensura istituzzjonalizzata. U għar minn hekk il-Gvern baqa' ma rrevokax din il-policy minkejja l-kritika u r-rakkomandazzjonijiet ċari li jingħataw. Il-Kummissarju għall-Edukazzjoni li mħallef irtirat Vincent De Gaetano kien ċar fl-analiżi tiegħu. Din mhix sempliċi estensjoni tal-linji gwida preċedenti, iżda projbizzjoni ċara fuq il-libertà tal-espressjoni ta' dawn il-professjonisti. L-għalliema għandhom dritt jitkellmu daqskemm għandhom dmir jgħid fl-editorjal u jżid li l-kwalità tad-dibattitu pubbliku f'Malta m'għandix tiġi mfixkla b'direttivi li l-iskop tagħhom u li jrażnu l-femijiet li mhumiex konformi. L-editorjali tiħeġġeġ lill-Gvern biex jirrikonoxxi li l-għalliema mhumiex proprjetà tal-Istat huma ċittadini, professjonisti u stakeholders ewlenin fid-diskussjoni dwar il-futur edukattiv tal-pajjiż. Għalhekk, kull attentat li dawn jiġu ċensurati mhuwiex biss offensiv iżda jnaqqar mid-demokrazija nnifisha. Il-Business Weekly jikkwota wkoll kif ċirkulari oħra li ħarġet f'Marzu u li suppost kienet ikkorreġiet is-sitwazzjoni fil-verità kompli tiżżid il-konfużjoni billi referiet ta' regolamenti antiki u mhux ċari tal-2011. Bl-editur jibqa' jinsisti li m'hemmx lokal dan it-tip ta' ċensura.